Madwar 400 ħaddiem tal-Lemkas fil-gradi ta' tagħlim ħadu qata meta rrealizzaw li kellhom tnaqqis drastiku fis-salarju tagħhom. Diversi lecturers għamlu kuntatt ma' Net News fejn ilmentaw dwar dan l-aġir min-naħa ta' tmexxija tal-kulleġġ. Nies li kellmuna qalulna li diversi lecturers ipprotestaw ma' tmexxija tal-kulleġġ iżda l-unika raġuni li nataw kienet li fix-xarejn ta' qabel tħallsu arretrati żejda u għaldaqstant sarilhom tnaqqis fil-paga bażika sabiex tagħmel tajjeb għal dak li skont it-tmexxija tal-kulleġġ tħallas żejjed. It-tnaqqis kien wieħed sostanzjali, f'każi partikolari kien hemm min sofra tnaqqis saħansitra ta' 900 euro. Salbuni stqarmana lecturer partikolari li qalli ma jafx kif se jħallas l-ispejjeż u pagamenti dovuti għal matul dan ix-xahar. Il-kwistjoni tmur lura għal dan is-sajf meta kien iffirmat il-ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-Lemkas bejn il-Gvern u l-Union tal-Għalliema l-MUT. Minn dak iż-żmien seħħet taqliba sħiħa fit-tmexxija tal-Lemkas. Sorsi qalulna li fl-isfond ta' dan it-taqlib kollu uffiċjali fl-Uffiċċju tal-Finanzi tal-Lemkas li ma kinux involuti fin-negozjati u l-eventwali ftehim kollettiv qed jinterpretaw il-klawżoli finanzjarji speċifikament l-arretrati dovuti b'mod ħażin. Dawn l-istess uffiċjali mingħajr ebda direzzjoni iddeċidew li l-arretrati tħallsu żejda u qabdu u qataw id-differenza mill-paga li jmiss. Net News għamel kuntatt mal-President tal-MUT Marco Bonnici li kkonferma dak li qalulna il-lecturers involuti u qal li fid-dawl ta' taqlib li kien hemm fil-kulleġġ, il-Union kienet diġà wissiet lill-membri tagħha biex joqogħdu attenti meta jirċievu s-salarju. Jidher li dak li konna qed nibżgħu li seħħ fil-fatt seħħ għal Bonnici. Il-President tal-MUT qal li tnejn il-Union se tirreġistra tilwima industrijali mal-kulleġġ u jekk is-sitwazzjoni ma tiġix irranġata immedjatament se tkun qed torna azzjonijiet industrijali. Net News għamel ukoll kuntatt ma' Lemkas sabiex jagħtuna l-verżjoni tal-kulleġġ u l-kelliema tal-Lemkas qaltilna li se tintbagħat tweġiba. Madankollu sal-ġimgħa filgħaxija kienet għadha ma daħlet l-ebda tweġiba uffiċjali.